Għax taqtu taraw xiġġu wara l-kwinti tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista? F'dan il-feature se taraw dak li qatt ma rajtu qabel. Ser nitlu wara l-kwinti biex nurukom ix-xogħol li jsir wara din il-konferenza. It-tlieta 10 ta' Jannar. Issir press conference biex jitħabbar il-programm tal-Konferenza Ġenerali. Nitilgħu fit-tielet sular. Hawnhekk insibu l-preparamenti tal-amministrazzjoni. Lidja Sanħalek. Lidja Bela, Stefan Zrinzo u Tonja Bela. Kollha jippreparaw. Tnejn hemm mod sewa ta' il-konsilju. Dan nagħmlulhom kopja kull wieħed il-ġurnalista. Sa dan it-tant isfel jaslu l-ġurnalisti. Naħseb għandna bżonn naċa. Ħaxa. Progresso stabilità mandek. Mela, inti għandek progresso stabilità? Jo konsiljar. Progresso stabilità. Stabilità deka di fejti. Issa, ha. U qabel ma jibdew, joffru l-om ftit kafe. U biskuttini, u din isa intoġbot mill-ġurnalisti. Ma xin taj, vedu u għoddu le kafe, jessa kafe, jo għod. Ixi, jessa, għoddu le kafe, jessa kafe, jo għod. Sabiħ dal-leġġi. Isir il-ħin biex tibda l-press conference. Aqal fit mexxija, progress u stabilità hija tema tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Il-ġurnalisti issaqsu xi mistoqsijiet. Taħsbuli il-Partit Laburista għandu l-maġġoranza fil-Parlament? X'tgħidu l-konferenza, kif tevolvi mbagħad? Il-Partit Laburista ħasseb li forsi jista' jgħin il-Partit Nazzjonalista jibqa' fil-gvern jew le. Aktar tard matul il-ġurnata. Lieta l-10 ta' Jannar, il-ħin huwa 6:30 ta' filgħaxija, fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista se jkun hawn il-workshop tal-finanzi tal-partit għaddej u jiena se nidħol biex nara x'hemm jiġri. Tlaqna. Għallaqa tal-finanzi ikun hemm preżenti d-delegati. Iżda aħna ħan nippruvaw nitlu wkoll. Sissa ħallewna naslu saw, ħanaraw. Sirna nafu li l-Partit Laburista huwa l-uniku partit f'Malta li jippubblika l-finanzi tiegħu. Il-ħamis 12 ta' Jannar. Tibda l-konferenza. Innutajna li jattendu ħafna delegati għal dan l-avveniment. Imma xi tfisser li tkun delegat? Tieħu sehem fil-mozzjoni li kun għaddejjin fid-diskussjoni li kun hawn. Tipprova tagħti kontribut tiegħek fil-workshops iktar. Se tieħu sehem anke iktar b'mod attiv fejn jidħol tfassilita politika idejat fejn jidħlu dokumenti għall-partit fuq qosma differenti, kunsilli lokali. Kulħadd jagħti l-opinjonijiet tiegħu dwar l-idejat, dwar is-soċjetà kif qed tiżviluppa. Il-Partit Laburista għandu 818 il-delegat u ħan ippruvaw nidħlu fis-sala prinċipali. Il-Partit Laburista introduċa din is-sistema ta' swiping cards fl-2010. U tibda l-konferenza.
Dini hija d-dinja tal-politika minn wara l-kwinti. U ma jonqos li avveniment bħal dan jiġbed l-attenzjoni tal-ġurnalisti. U din id-darba ħansaqsuhom xi domandi aħna. X'i motivak li tiġi li tagħmel punt li tiġi għall-konferenza tal-Partit Laburista? Għaliex fil-konferenza ġenerali ssir dik id-diskussjoni li minnha toħroġ il-politika tal-partiti? Konferenza ta' partit politiku fl-oppożizzjoni. Ovvjament di konferenza li ssir f'nofs sitwazzjoni politika taħraq. Kull kelma li tingħad f'konferenza bħal di għandha sinifikat iktar minn konferenzi oħra. Ovvjament l-interess ta' dis-sena huwa kwalifikat b'dak li qed jiġu wkoll fil-Parlament. Nixtieq li nisma' dwar kif il-Partit Laburista jħoss li għandha tiġi trattata sitwazzjoni kurrenti. Il-ġimgħa 13 ta' Jannar. Dr. Tonja Bella se jkun qed jagħmel id-diskors tiegħu waqt il-konferenza u jien se mmur infittxu biex nara daqsxejn xi għandu xi jgħidli fuq dan id-diskors. Tlaqna. Jiena naf li lejla se tkun qed tagħmel l-intervent tiegħek fil-konferenza. Il-fatt li d-diskors tiegħek ikun mistenni ħafna mid-delegati. Le, jiena nħobb ħafna ġifin il-komunika ma' nies, jiena xogħli avukat hux vera. Jiena mħarreġ biex nitkellem u nipprova kemm jista' jkun ħsibiet li jkunu daqsxejn diffiċli meta tesprimihom mal-politiċi oħra. Meta tkun qiegħed tindirizza l-konferenza, nipprova kemm jista' jkun nissimplifikhom. Allura nuża ċertu immaġini u ċertu aġġettivi li n-nies ikun qed jistennewhom minn għandi. Narawk il-lejla fil-konferenza. Lilek, grazzi u l-ħidma tajba. Grazzi. Is-sibt 14 ta' Jannar. Il-question and answer mal-membri parlamentari Ewropej. Minn Brussell għal Ħamru. Tibda s-sessjoni tal-Q&A. Ta' nixtieq li nagħti spazju intom li qegħdin hawn ippreżenti biex tistaqsu għall-libertà tagħkom il-kull wieħed mill-MPs tagħna fuq ix-xogħol li huma qed jagħmlu fil-Parlament Ewropew. Il-kuntatt dirett u partikolarment meta inti tkun preżenti u min qed isaqsik issa jirreazzjona u anke jisaqsik domandi supplementari hija differenti milli jżomm kuntatt bl-emails jew kellha b'mod ieħor. Le bla dubju ta' xejn il-kuntatt mal-kostitwenza fuq bażi nazzjonali din id-darba dak huwa xi ħaġa li hija kontinwa u ntiha importanza assoluta jinfedma tiegħek. Dak li huwa ta' priorità għalik mhix dejjem ikun priorità tas-ċittadini tiegħek u b'hekk tkun taf iktar mill-feedback tagħhom x'inhu huma xi jikkonstitwixxi importanti u fundamentali għalihom. Xi ħaġa li tista' tonqos minna illi ma tkunx ippreparat għax ma tkun smajt l-aħħar aħbarijiet. Allura dak jfisser li inti fil-lejl qabel ma tmur torqod tmur tfittex daqsxejn fl-internet ġara xi ħaġa. Il-ħadd 15 ta' Jannar. Waslet lejn l-aħħar l-ewwel ġimgħa ta' din il-konferenza u jmiss lil Joseph Muscat biex iwieġeb id-domandi tad-delegati. Irnexxilna nidħlu fl-uffiċċju ta' Joseph Muscat. Bonġo, alright? Illum ħafna nies differenti se jkunu tistaqsuk ħafna mistoqsijiet u jiena nixtieq nagħmellek mistoqsijiet tiegħi. Għaddit l-ewwel ġimgħa tal-konferenza ġenerali. X'i jfisser għalik dan l-avveniment? Eċċitanti ħafna. Għax qed nara familja sieħa tifforma ruħha f'dan il-moviment ta' nies li ilhom hawnhekk minn mindu qabel ma twilittin. Għal nies li huma żgħar minni fl-età, koalizzjoni sabiħa ħafna nisa u rġiela u parteċipazzjoni qawwija speċjalment ta' nisa żgħażagħ li naħseb li hija kruċjali biex nimxu l qudiem. Kien hi faċli u diffiċli li inti ħad tkun hemmhekk u taffronta ħafna mistoqsijiet mingħand nies delegati u nies oħrajn, imma mistoqsijiet inti ma tafx biex ħerġin. Le, naħseb hija parti mill-ħajja tagħna ta' kuljum ta' minn ikun fil-politika li trid tisma' dak li jgħidlek kulħadd. Trid l-importanti li ma twieġibx dak li jridu jisimgħu huma. Ma twieġeb dak li temmen int. Naħseb dik hija kruċjali.
għax faċli li kulħadd jibda jgħidlek iva sewwa qed tgħidulek jekk toqgħod twieġeb dak li jridu jisimgħu in-nies biss, li twieġeb dak li temmenet u dak tkun l-iktar biċċa kruċjali fil-fehma tiegħek. Wasal il-ħin biex Joseph jidħol fis-sala. Li qed taraw huwa l-aħħar ftit sekondi qabel ma Joseph jitla' fuq il-palk. Tgħid xi kun qed jaħseb bħalissa. Wara sija ta' domandi minant id-delegati u risposti minant Joseph Muscat, tintem l-ewwel ġimgħa tal-konferenza. Nistennew u naraw x'se jiġri fil-ġimgħa li ġejja. Kunu magħna nhar it-tnejn biex naraw kif ħadd evolvi din il-konferenza.